Naħseb kollha naqblu li tfal, ir-raġel, il-familja huma l-aktar nies importanti f'ħajjitna, bla dubju ta' xejn. Però ġieli kontu fuq ajruplan u l-isteward urikom il-demonstration ta' f'kasni għala xi accident ħajdilkom isma' ilbsu intom l-ewwel il-maskla qabel ma tlibsu għall-itfal u għalfejn jgħidulna hekk. Għax aħna ma nistgħux ngħinu l-itfal pereżempju jekk aħna nkunu qed nistordu jew aħna nkunu qed immutu, xi ħaġa hekk. L-istess ħaġa fejn jidħol il-fetlos. Jekk inti verament tħobb lilek innifsek u tħobb saħtek, l-ewwel jekk verament trid tipprovdi lil ta' madwarek, trid tara illi inti qiegħda tieħu ħsieb tiegħek l-ewwel u qabel kollox. Għaliex? Għax jekk inti m'intix enerġetika, jekk inti m'intix b'saħħtek, jekk inti m'intix pożittiva, dak ħajjiġri bħal xi infezzjoni. Il-familja tiegħek ħatħossu dak it-tip ta' feeling tajjeb, il-familja tiegħek forsi anke ħadd eżempju ħażin minn għandek u awtomatikament ma tistax tgħinhom kif tixtieq. Għax dak li qed tagħmel mhux qed tagħmlu minn qalbek u ġismek mhux itik. Mela qabel ma taħseb fihom li tant inti tħobb, aħseb fik innifsek. Jekk verament tħobbhom. Niltaqgħu.